Merħba tfal, nispera li tinsabu tajbin. Jien jisimni Miss Mirjana u llum iltqajna sabiex naqraw storja sabiħa flimkien. Il-ktieb li ħanaqraw illum jismu L-ikla bnina tan-Nanna Nina. Miktub minn Anton Falzon u ddiżinjat minn Sue Flask. Tfal, jekk tħarsu sewwa lejn il-faċċata tal-ktieb, din min taħsbu li hi? Eżatt, din hija n-Nanna Nina. U x'taħsbu li qiegħda tagħmel in-Nanna Nina hawnhekk? Qiegħda ssajjar il-minestra. Tajjeb tfal. Mela ħalli nibdew naqraw din l-istorja flimkien. It-tnejn, in-Nanna Nina ħarġet mid-dar. Marret tixtri l-ħaxix. X'għandek bżonn għall-borma llum nin? Staqsiha Karmenu. Hawn it-tnejn, in-Nanna Nina kellha bżonn dawn. U dawn x'taħsbu li huma tfal? Eżatt, in-Nanna Nina kellha bżonn il-patata. Tini wiżna patata jekk jogħġbok Karm. Talbitu n-Nanna Nina. U Karmenu taħħa wiżna patata. U wara li ħallset lil Karmenu, in-Nanna Nina marret lura d-dar. U mbagħad meta kien wasal il-ħin ta' flaxija, in-Nanna Nina qabada n-nas u marret torqod. U mbagħad sebaħ it-tlieta filgħodu. U n-Nanna Nina, wara li ħadet il-kolazzjon tagħha, reġgħet ħarġet tixtri minn għand Karmenu tal-ħaxix. U llum Karmenu libes flok sabiħ u għandu littra T fuq il-flok, għax fl-istorja tagħna tfal, illum huwa t-tlieta. It-tlieta, in-Nanna Nina ħarġet mid-dar. Marret tixtri l-ħaxix. X'għandek bżonn għall-borma llum nin? Staqsiha Karmenu. U llum in-Nanna Nina kellha bżonn dawn. Tafu tgħiduli x'inhuma dawn tfal? Eżatt, dawn huma ta' dam, proset. Tini kilo ta' dam jekk jogħġbok Karm. Talbitu n-Nanna Nina. U Karmenu taħħa kilo ta' dam. U n-Nanna Nina marret lura d-dar. U meta wasal ħin tal-flaxija, in-Nanna Nina qabada n-nas u marret torqod. U mbagħad sebaħ l-erba' filgħodu. U wara li n-Nanna Nina ħadet bela kafè, reġgħet ħarġet tixtri minn għand Karmenu tal-ħaxix. U llum Karmenu biddel il-flok. U llum għandu littra E fuq il-flok, għax fl-istorja tagħna tfal, illum huwa l-erba'. L-erba', in-Nanna Nina ħarġet mid-dar. Marret tixtri l-ħaxix. X'għandek bżonn għall-borma llum nin? Staqsiha Karmenu. U n-Nanna Nina kellha bżonn din. Tafu tgħiduli x'inhi din? Eżatt, din hija pastarda. Tini pastarda jekk jogħġbok Karm. Talbitu n-Nanna Nina. U Karmenu taħħa pastarda. U mbagħad in-Nanna Nina marret lura d-dar. U meta kien wasal ħin ta' flaxija, in-Nanna Nina qabada n-nas u reġgħet marret torqod. U mbagħad sebaħ il-ħamis filgħodu. U wara li n-Nanna Nina ħadet il-kolazzjon tagħha, reġgħet ħarġet tixtri minn għand Karmenu tal-ħaxix. U llum Karmenu għandu littra H fuq il-flok, għax fl-istorja tagħna illum huwa l-ħamis. Il-ħamis, in-Nanna Nina ħarġet mid-dar. Marret tixtri l-ħaxix. X'għandek bżonn għall-borma llum nin?
staqsija Karmenu. U nanna Nina kella bżonn dawn. Tafu tgħiduli x'inhuma dawn? Eżatt dawn huma basal, proset. Tini fax basal jekk jogħġbok Karm, talbitu nanna Nina. U Karmenu hekk għamel taħħa fax basal. U mbagħad in-nanna Nina marret lura d-dar u meta kien wasal fl-għaxija, in-nanna Nina qabad għan-nas u reġgħet marret torqod. U mbagħad sebaħ il-ġimgħa filgħodu. U wara li n-nanna Nina ħadet il-kolazzjon tagħha, reġgħet ħarġet tixtri minant Karmenu tal-ħaxix. U llum Karmenu reġa' biddel il-flokk u għandu ittra differenti fuq il-flokk tiegħu. Għandu littra G, għax fl-istorja tagħna illum huwa l-ġimgħa. Il-ġimgħa in-nanna Nina ħarġet mid-dar. Marret tixtri l-ħaxix. X'għandek bżonn l-borma llum Nin? Staqsija Karmenu. U n-nanna Nina kellha bżonn din. Tafu tgħiduli x'inhi din tfal? Eżatt, din hija qara ħamra. Imma n-nanna Nina ma kellix bżonn qara ħamra sħiħa, kellha bżonn biċċa qara ħamra. Tini qara ħamra jekk jogħġbok Karm, talbitu n-nanna Nina. U Karmenu hekk għamel. U mbagħad in-nanna Nina reġgħet marret lura d-dar. U meta kien wasal il-ħin ta' flaxija, in-nanna Nina marret torqod. U mbagħad sebaħ is-sibt filgħodu. U n-nanna Nina wara li ħadet il-kolazzjon tagħha, reġgħet marret tixtri minant Karmenu tal-ħaxix. Is-sibt in-nanna Nina ħarġet mid-dar. Marret tixtri l-ħaxix. X'għandek bżonn l-borma llum Nin? Staqsija Karmenu. U llum in-nanna Nina kellha bżonn dawn. Tafu tgħiduli x'inhuma dawn tfal? Eżatt, dawn huma qarabali. Tini kilo qarabali jekk jogħġbok Karm, talbitu n-nanna Nina. U Karmenu hekk għamel taħħa kilo qarabali. U mbagħad in-nanna Nina marret lura d-dar. U meta kien wasal ħin flaxija, in-nanna Nina qabad għan-nas u reġgħet marret torqod. U mbagħad sebaħ il-ħadd filgħodu. U l-ħadd filgħodu ma kien hawn ħadd. In-nanna Nina ma kienx qiegħda u lanqas Karmenu. Tgħid fejn marru? Il-ħadd in-nanna Nina ma ħarġitx mid-dar. Ma marritx tixtri l-ħaxix. U n-nanna Nina illum kienet qiegħda fil-kċina issajjar man-nannu Ġan. X'ħansajru fil-borma llum Nin? Staqsija n-nannu Ġan. Borma minestra bnina Ġan. Weġbitu n-nanna Nina. U n-nannu Ġan ħajjejn lin-nanna Nina issajjar il-minestra. Newwil l-patata, it-tadam, il-pastarda, il-basal, il-qara ħamra u l-qarabali jekk jogħġbok Ġan, qaltlu n-nanna Nina. Xi tfuħ? Il-ħaxix u bnin u tajjeb ħafna għal saħħitna. U b'hekk tfal wasalna fit-tmiem ta' din l-istorja tant sabiħa. U issa ħanaddu għal attività interessanti ħafna. Għax issa tfal ħansajru l-minestra flimkien. Imma qabel ma nibdew, ejjew niftakru xi xtrat in-nanna Nina. Ħalli naraw biex ħanibdew. Mela tfal, it-tnejn in-nanna Nina xtrat il-patata. Mela issa tfal ħanaqbdu l-patata,
ħanaħsluha bl-ilma, ħanqaxruha, inqattawha u ħanitfawha fil-borma u nħawdu sew flimkien. Tajjeb tfal. U mbagħad it-tlieta in-nanna Nina xtrat it-tadam. Melissa ħanaqbdu t-tadam, ħanaħsluh sew, inqaxruh, inqattawh u npoġġuh fil-borma. Tajjeb tfal. U nħawdu l-borma sewwa. Tajjeb proset. L-erba' in-nanna Nina xtrat il-pastarda. Melissa naqbdu l-pastarda, naħsluha sew taħt l-ilma, inqattawha, importanti li nqattawha sewwa, u npoġġuha fil-minestra u nħawdu sew flimkien. Tajjeb tfal proset. U mbagħad il-ħamis in-nanna Nina kienet xtrat il-basal. Mela tfal ħanaqbdu l-basra, ħanqaxruha, naħsluha sew taħt l-ilma u nqattawha. U mbagħad inpoġġuha fil-borma. U importanti li nħawdu sew flimkien. Tajjeb tfal proset. Il-ġimgħa in-nanna Nina xtrat biċċa qara ħamra. Mela tfal naqbdu l-qara ħamra, inqaxruha, naħsluha taħt l-ilma, inqattawha u npoġġuha fil-borma u nħawdu l-borma sewwa. Tajjeb tfal proset. U l-aħħar għandna s-sibt. U n-nanna Nina s-sibt xtrat il-qarabali. Mela tfal ħanaqbdu l-qarabali, ħanaħsluh sew taħt l-ilma, inqattawh u nitfawh fil-borma u ħanħawdu sew flimkien. Tajjeb proset. U hekk tfal għandna l-minestra lesta. Min jaf kemm ġietkom tajba u kemm qed fuq il-minestra tagħkom. Proset tfal. U b'hekk spiċċajna is-sezzjoni tagħna tal-lum. Nispera li sibtuha interessanti u li ħadtu gost. Jiena nerġa' narakom darb'oħra u miegħi se nerġa' nġib ktieb sabiħ ieħor. Imma issa tfal ser ngħidilkom saħħa u ċaw.